Tmiem il-ġimgħa li għaddiet kienet waħda tajba ħafna u l-aħjar waħda minn mindu reġgħet bdiet iddur ir-rota ekonomika wara l-imxija. Dan stqarru l-Viċi President tal-Kamra tan-Negozji żgħar u medji ma' dan l-istazzjon fejn spjega li n-negozji rrappurtaw ċaqliq fid-direzzjoni tajba. Qal li negozji bħal postijiet ta' divertiment u stabbilimenti oħra kellhom in-nies u spjega kif il-miżuri li ħabbar il-Gvern fosthom il-voucher ta' €100 lil kull persuna tal-fuq minn 16 sena se jagħtu stimulu qawwi. Dal-weekend aħna x-xogħol kemm ilu li issa fetħet u qed jiffunzjonaw il-postijiet ta' divertiment bil-mod il-mod dejjem qegħdin nibbildjaw. U dal-weekend wera kien l-aħjar weekend s'issa kemm ilna niftaħna. Qegħdin nistennew ukoll ħerqana biex joħorġu dawk il-vouchers li tkunu ħanajdu hekk it-tieni daqqa għall-ekonomija l qudiem. Is-Sur Fenek kienet jirreaġixxi b'mod pożittiv għal fatt li fil-jum tal-Ħadd il-Prim Ministru Robert Abela mhux biss ħabbar li tneħħiet l-emerġenza tas-saħħa pubblika, iżda anke qal li żdiedu aktar destinazzjonijiet li l-Ajruport Malti se jiftaħlihom mill-ewwel ta' Lulju u imbagħad minn nofs Lulju se nkunu qed niftħu għad-destinazzjonijiet kollha. Is-Sur Fenek kummenta wkoll b'mod pożittiv għal fatt li l-Gvern kien proattiv u f'April kien diġà beda kampanja promozzjonali fuq Malta bit-tema Oħlom issa żurna l-qudiem. Illi se ssir kampanja internazzjonali fit-turiżmu illi ħatejna ħafna biex narġgħu ikollna l-pożizzjoni tagħna fis-suq. U barra minn hekk ukoll se jkun hemm xi pakketti wkoll għall-arjuplani ta' inċentivi li ħajjgħinu wkoll biex ikomplu jġibu jattiraw it-turisti lej pajjiżna. Mal-Kamra tan-Negozji żgħar u medji naqdet l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Lukandiera u s-sidin ta' ristoranti l-MHRA. Fi kliem il-kap eżekuttiv tal-MHRA bdiet titwitta triq biex ikollna sajf. Ilqajna din il-komunikazzjoni tal-Prim Ministru bħala mod pożittiv biex ngħidlek. Mhux se jkun sajf bħal ma ħanna soltu mdorrijin bih, iżda permezz ta' din id-deċiżjoni issa se jkollna opportunità biex nibdew inwittu triq biex nerġgħu niġu lura għall-normalità. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.